L-editorial tal-Gazzetta l-Orizzont fil-ħarġa tal-erba' innota li mal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ħadd ma jaf fejn hu qiegħed. Dan hekk kif innota li l-mudell ekonomiku imħaddan minn Gvern Laburista qiegħed iservi tajjeb lill-pajjiż. Intqal li għal żmien twil taħt Gvern Nazzjonalista pajjiżna għamel snin twal ibati minn nuqqas ta' ħaddiema bħiliet għolja. Fattur ieħor imsemmi f'dan l-editorial u li bħal kważi il-pajjiżi kollha Ewropej, il-popolazzjoni ta' pajjiżna qed tixjieħ brata maġla, dan anke minħabba li aktar persuni qed jgħixu aktar waqt li r-rata tal-fertilità naqset sew meta mqabbel ma' qabel. Hawnhekk intqal li Gvern Laburista għax konxju ta' dawn ir-realtajiet u għax ma setax iħalli l-investiment f'teknoloġija avvanzata ma jiġix lejn pajjiżna minħabba nuqqas ta' ħaddiema kwalifikati ma kellux triq oħra għaj li jinġiebu ħaddiema barranin biex jimlew setturi fejn ħaddiema Maltin ma kienx hemm biżżejjed. Il-fema ta' din il-gazzetta innotat ukoll li kull mudell ekonomiku jevolvi u jiġi aġġornat. X'fih ħażin li mudell ekonomiku li jkun serva tajjeb matul is-snin jinbidel meta l-ħtiġijiet ekonomiċi u soċjali ikunu inbidlu u ma baqgħux li kienu sa ftit ta' snin qabel. Iżda hawnhekk l-editorial sostna wkoll li kritika bla doġġ ma tagħmel ġid lil ħadd. Ta' quddiem dik ġejja mill-Partit Nazzjonalista. Intqal il-Partit ta' Bernard Grech bl-aktar mod inkonsistenti filli attakka lill-Gvern għaskontu u l-ekonomija imbniet fuq iż-żieda fil-popolazzjoni u filli għajjar lill-Gvern b'U-turn jekk jaġġorna il-mudell ekonomiku tal-lum. Turija ċara li mal-Partit Nazzjonalista ħadd ma jaffejnu. L-editorial tenna li jemmen li dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela u tajjeb li issa u l-mument li pajjiżna jgħaddi biex jiffoka fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. B'dan ifisser li pajjiżna jkompli ħares lejn impjiegi ta' kwalità li jġibu magħhom pagi u kundizzjonijiet xierqa u mhux sfruttament.